L-għodwa tajba l-kulħadd, jiena Patrick Life Camilleri Franġiskan, inni għal dawn l-14 sena li bdej din il-mixja tiegħi li tħadd il-kunvent u din hija 6 sena tiegħi wkoll bħala saċerdot. Bħalissa qiegħed inservi wkoll fil-kunvent ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat, Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina o Alla ħanin li ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jibqal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-kmandant u l-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju. U l-qassis il-kbir qalilhom: aħna qednilkom fuq li qednilkom biex ma talmux fuq dan l-isem. U waraw, issa imlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' dan il-bniedem. Iżda Petru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli lill-bnedmin. Alla ta' misserijietna qajjem lil Ġesu li intom tiltuh billi dendiltuh mgħubda. Alla qollih bil-leminnija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. X'insemgħu dan saħħnu ħafna u waħluha f'rashom li joqtluhom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħini l-bniedem li jistkemm fih. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dbejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dbejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Rib il-mulej lil dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat ta' raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu.
Tomas emmin ta' xrajtni, ħajjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd, minnu mill-art u tal-art u jgħid ħwejjeġ tal-art. Dak li hu ġej mis-sema u fuq kulħadd u jixhed dak li ra u sema. Imma x-xhieda tiegħu ħadd ma jilqaħħa. Min ikun laqa x-xhieda tiegħu ikun wettaq li Alla hu l-verità. Għax dak li bagħtu Alla jgħid il-kliem ta' Alla, għax Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl. Il-missier ħobb lill-liben u ħalla kollox f'idejh. Min jemmen fl-liben għandu l-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għall-liben ma jarax il-ħajja, imma tibqa' fuqu il-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħuti jeżist kompli din id-diskussjoni bejn Ġesu u Nikodemu. Matul din il-ġimgħa l-Evanġelji kollha ittrattaw il-kelma li smajna kienet propju din id-diskussjoni bejn Ġesu u Nikodemu li bil-moħħbi ta' sħabu mar ikellem lil Ġesu. U llum nisimgħu ukoll din il-kelma u kieku jkollna biex ngħidu hekk nassruha, joħroġ li Kristu propju huwa s-sit tal-ħajja tagħna. U Nikodemu propju din kienet il-kurżità tiegħu, għalhekk ma risaqsi lil Ġesu, għax propju kliemu u l-azzjonijiet tiegħu ġibduh. U biex jiġbidna Kristu jiġbidna propju bl-imħabba tiegħu, bil-kelma tiegħu. Kristu propju huwa s-sit tal-ħajja tagħna, imma mhux kif forsi aħna l-bnedmin f'moħħna meta nisimgħu l-kelma sit. Eżempju fuq il-post tax-xogħol forsi jekk tkun għall-qalbek tgħid li huwa sit tajjeb, jekk ma tantx tkun għall-qalbek tgħid li huwa sit ħażin. Ma dak kif nifhmu aħna l-bnedmin. Kristu hawnhekk qed jgħidilna xi ħaġa iktar minn hekk. Li huwa s-sit tal-ħajja tagħna, imma mhux sit li jakkes, li jassar, li ġall il-minibati. Għax propju s-saltna tiegħu hija saltna tal-mħabba, tal-inkomprensjoni, tal-maħfra. Din hija propju s-saltna ta' Kristu. Propju għalhekk Kristu jixtieq irid ikun is-sit tal-ħajja tagħna, imma d-domanda li rridu nagħmlu lil nfusna hija propju imma Kristu verament hu s-sit tal-ħajja tiegħi, jiena nħallih lil Kristu ikun il-bidu u tmiem tal-ħajja tiegħi, dak li jmexxi l-istorja tiegħi, dak li jmexxi l-ħajja tiegħi, li dak kollu li jiġrili fil-ħajja tiegħi kemm tajjeb u kemm ħażin, Kristu huwa miegħi, qiegħed jimxi din il-mixja tal-ħajja miegħi. Kemm jien konxju ta' dan? Għaliex dan il-kliem dan li jikxfinna. Anke l-ewwel qari li smajna, d-dixxipli imorru jipritkaw u l-lut jippruvaw isiktuhom. Allura maraw imlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom xorta li minkejja Ġesu tkellem fil-miftuħ fil-beraħ, li minkejja jagħmel il-mirakli, għamel is-sinjali xorta baqgħu m'hemmnux. U kif ħelsu minnu jridu wkoll jiħelsu mid-dixxipli tiegħu. U dan ħuti huwa ta' kuraġġ għalina li anke fil-ħajja li qegħdin ngħixu il-kelma ta' Alla għandha tkun dik il-kelma li lina tmexxinna, lilna tmexxina, ittina l-qawwa, ittina l-kuraġġ
biex ma naqtawx qalbna. U nkomplu aħna wkoll nkunu dixxipli ta' Kristu. Nkunu wkoll xhieda tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nkunu aħna wkoll xhieda tas-sinjali tiegħu. Din hija il-ħajja tan-Nisrani. Il-ħajja tan-Nisrani hija bbażata fuq il-kelma ta' Alla, fuq is-sagramenti. U għalhekk ma nistgħux inħalluhom fil-ġenb. Imma d-deċiżjoni għandha tkun dejjem tagħna. Kemm jiena lest, kemm jiena miftuħ, kemm jiena qalbi u moħħi jgħiduli iva mulej. Lil mulej rridu ntuħ risposta ta' kuljum, f'kull ħin u f'kull mument, mhux ta' darba u lasek, ta' kull ħin u kull mument. Iva mulej, nixtieq tkun is-sit tal-ħajja tiegħi. Idħol fil-ħajja tiegħi, mexxija inti u tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mhix faċli. Għaliex aħna bil-kliem xi kultant ngħiduha ħafna dil ħaġa, tkun magħmula r-rieda tiegħek mulej. Imma mbagħad xi jiġrina xi ħaġa malar nitfixklu. Imma jew nħallu din il-kelma tmexxina, tqawwina fil-fidi, nkomplu mixjin l-qudiem u nitolbu l-grazzja lil Alla sabiex verament fil-ħajja tagħna nagħmlu mill-aħħar li nistgħu sabiex verament ngħixu dak li jixtieq minna Sidna Ġesu Kristu, nwettqu r-rieda tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Alla ta' missirietna għajjem lill-Ibnu Ġesu Kristu wara l-mewt tas-salib u għamlu kap u salvatur. Nitolbuh jagħtina d-don tal-Ispirtu tiegħu, aħna u nitolbu flimkien ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għall-mexxejja tal-Knisja biex jgħixu b'impenn id-dmir tagħhom li jkunu xhieda qalbina tal-mulej Ġesu kif kienu l-Apostli nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jirrispettaw il-libertà reliġjuża u tal-kuxjenza taċ-ċittadini tagħhom nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għal dawk li huma fil-ħabs biex iħarsu lejn dan iż-żmien bħala opportunità li tista' tgħinhom jerġgħu jinserixxu ruħhom fis-soċjetà nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għalina biex nobdu għall-kelma li inti tagħtina permezz tal-Ispirtu tiegħek li tqassamulna bl-abbundanza nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Fiskit ta' qalbi nassukati għam l-intenzjoni personali tiegħu. Mulej Alla tagħna ibqa' magħna bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Ibnek Ġesu Kristu, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, biex aħna nsiru xhieda kuraġġużi tal-verità li salvatna bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbuħu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej muldejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullumkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħalħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Ħuti dan l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-eżis mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Omna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa l-kol flimkien miġburin bħala familja waħda, nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej min kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmien biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin daw kollha li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħarsni l-ħajja ta' dejjem, amen. Id-dem ta' Kristu ħarsni għal-ħajja ta' dejjem, amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek u ukoll. jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfir il-minuħa għalina. U li daħalni fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħalni fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-binuħa tiegħalina u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek,
Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna. Għalik ismat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn fil-tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlab għalina. Imqazza Omm Alla. Itlab għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlab għalina. Omm ta' Kristu. Itlab għalina. Omm il-Knisja. Itlab għalina. Omm tal-ħnina. Itlab għalina. Omm tal-grazzja t'Alla. Itlab għalina. Omm u xebba. Itlab għalina. Omm it-tama. Itlab għalina. Omm li żjed safja. Itlab għalina. Omm li żjed nadifa. Itlab għalina. Omm bla teba. Itlab għalina. Omm li tistħoq l-imħabba. Itlab għalina. Omm tal-aġeb. Itlab għalina. Omm tal-parir it-tajjeb. Itlab għalina. Omm ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Omm ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollok għaqal. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta.
Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.